Ci siamo, ci siamo. È iniziata l'avventura della giornata mondiale dei bambini. Flimkien ma' ħafna tfal oħra niltaqgħu mal-Papa u jkollna esperjenza sa' knisja ħafna iktar miftuħa, ħafna iktar maquda. Opportunità kbira u mhux ta' min titlifa. Ci siamo radunati per dare il calcio di inizio a un movimento di bambine e bambini che vogliono costruire un mondo di pace, un mondo che ha un futuro perché vogliamo prenderci cura dell'ambiente che ci circonda. Il motto di questa giornata mondiale dei bambini è una frase presa dalla Bibbia. Ecco, io faccio nuove tutte le cose. Lo diciamo insieme? Ecco, io faccio nuove tutte le cose. Dio è novità, sempre il Signore ci dà la novità. Cari bambini, andiamo avanti e abbiamo gioia. La gioia è salute per l'anima. Gesù ha detto che vi vuole bene. Gesù vi vuole bene? In voi bambini tutto parla di vita, di futuro. E la Chiesa che è madre vi accoglie, vi accompagna con tenerezza e speranza. Bravi! Che Dio vi benedica! Che Dio vi benedica! L-għodwa tajba, nilqakom għal-quddisa tal-jum immexxija mill-isqof Joseph Gallia Kurmi. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. U miegħek ukoll. Fil-bidu ta' din il-quddisa ħuti u narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom il-Alla biex nistgħu niċċelebraw kif jixra il-misteri qaddisa. Inti t-triq li twassalna int il-Missier mulej ħniena. Mulej ħniena. Inti l-verità li tmexxina lejn il-ġid Kristu ħniena. Kristu ħniena. Inti l-ħajja li bija ngħixu fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. U Alla qawwa ta' min jittama fik jaqaf magħna li qegħdin insejħulek. Għax aħna bnedmin dajfa li mingħajrek ma nistgħu nagħmlu xejn. Għatina dejjem l-għajnuna tal-grazzja tiegħek biex inħarsu l-kmandamenti tiegħek ħalli noġbuk fir-rieda u l-emmil tagħna. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla miegħek jgħixu jissaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Qari mit-tieni ittra ta' San Pawl Apostlu lil Korintin. Ħuti, jekk ħafna jiftaħru ta' bnedmin, ħaniftaħar jien. Imma biex nitkellem ta' iblaħ, f'dak li ħadd ieħor jagħmel wiċċu, nagħmel wiċċi jiena wkoll. Huma Lut, jiena wkoll. Huma Iżraelin, jiena wkoll. Huma nisel Abraham, jiena wkoll. Huma ministri ta' Kristu, jiena ħanitkellem ta' iblaħ, jiena aktar minnhom. Ħafna aktar minnhom fit-taħbit, ħafna aktar minnhom fil-ħabsijiet, aktar u aktar minnhom fis-swat. Bosta drabi sibt ruħi wiċċ imbuċċ mal-mewt. 5 darbiet qlajt mingħand il-Lut l-40 daqqa neqsin waħda, 3 darbiet tawni swad bil-virgi, darb'oħra ħaġruni. 3 darbiet rajt il-għarqa, għaddejt lejl u jum f'nofs ta' baħar. Għamilt safar bla qatt, sibt ruħi f'perikli ta' xmajjar, perikli mill-ħallelin, perikli min-nies ta' ġensi, perikli mill-pagani, perikli fl-ibliet, perikli fid-deżert, perikli fil-baħar, perikli mill-aħwa qarrieqa. Taħbit u xogħol iebes, kemm il-darba kelli ngħaddi sariet bl-għarqat, bil-ġuħ u bil-għaċċ, kemm il-darba kelli ngħaddi fis-sawm, fil-ksieħ u fl-era. U biex ma nsemmix ħwejjeġ oħra, dak il-ħafna ġej u sejjer tan-nies ta' għandi kuljum u l-ħsieb tal-knejjes kollha. Minu marit u minix marit miegħu jien? Minu dak li jsib nifixklu u jien ma nħossnix imbaqbaq? Jekk għandi niftaħar b'dak li hu dajjef fija. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħajr lil-Alla. Il-mulej jeħles lill-ġusti mid-dwejjaq kollha tagħhom. Flimkien, il-mulej jeħles lill-ġusti mid-dwejjaq kollha tagħhom. Kull ħin imbierek il-mulej tifħiru dejjem fuq fommi. Bil-mulej tiftaħar ruħi, jisimgħu l-fqajrin u jifirħu. Flimkien, il-mulej jeħles lill-ġusti mid-dwejjaq kollha tagħhom. Xandru l-kobor tal-mulej miegħi, ħanollu ismu flimkien. Jien fittixt il-mulej u eġibni, mill-kull biża' tiegħi ħelisni. Flimkien, il-mulej jeħles lill-ġusti mid-dwejjaq kollha tagħhom. Ħarsu lejh u jiddi bil-ferħ wiċċkom u ma jkollkomx għax tistħu. Dan il-fqajjar sejjaħ u l-mulej semgħu u mid-dwejjaq tiegħu kollha ħelsu. Flimkien, il-mulej jeħles lill-ġusti mid-dwejjaq kollha tagħhom. Ħenjin il-foqra fl-ispirtu għax tagħhom hija s-saltna tas-smewwiet. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek mulej. Dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: "Tgezzux għalikom teżori f'din id-dinja, fejn kollox jitmermer bil-kamla u s-sadid, u fejn il-ħallelin jinfdu u jisirqu. Iżda ġemmu għalikom teżori fis-sema, fejn xejn ma jitmermer u la bil-kamla u lanqas bis-sadid, u fejn ma hemmx ħallelin jinfdu u jisirqu. Għax fejn hemm it-teżor tiegħek hemm tinsab qalbek ukoll. Il-mużbieħ tal-ġisem hija l-għajn. Jekk milgħajnek hija safja ġismek kollu ikun imdawwal. Iżda jekk għajnek hija marida, ġismek kollu jkun mudlam. Mela jekk id-dawl li hemm fik huwa dlam, kemm aktar id-dlam. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Teżori f'din id-dinja u teżori fis-sema. Dan huwa il-kuntrast li jagħmel Ġesu fl-Evanġelju llum, illi jibda bil-kelma qawwija
tgezzux għalikom teżori f'din id-dinja. X'jiġifieri meta Ġesu jgħid tgezzux? Ma jridniex naħdmu, nirsistu għalina u għall-familja tagħna? Le, mhux dan qed jgħid Ġesu, anzi lilna dejjem jagħtina l-messaġġ li huwa importanti li aħna naħdmu, nirsistu biex inġibu l-qudiem il-ħajja tagħna, tal-familja tagħna, ta' dawk ta' madwarna. Imma meta Ġesu qed jgħid tgezzux, qed jgħid għal dik il-kilba biex ikollok aktar dik li hija reba u li minħabba fiha imbagħad tispiċċa biex dik tkun il-preokkupazzjoni l-iktar importanti tal-ħajja tiegħek, kif se takkumula il-ġid. U nindunaw mal-ewwel kemm dan il-messaġġ ta' Ġesu huwa differenti mill-messaġġi oħra li kultant nirċievu li s-suċċess fil-ħajja huwa kemm ikollok ġid, kemm ikollok proprjetà, kemm tibni fil-għoli, kemm iġġib takkumula affarijiet. Isu dak huwa s-suċċess fil-ħajja. Ġesu qed jgħid din hija illużjoni. U jgħid għaliex? Jgħid l-ewwel nett kollox jitmermer bil-kamla u s-sadid. Qed jgħid Ġesu kollox jispiċċa. U jekk ma jispiċċawx l-affarijiet nispiċċaw aħna. Mela m'hemm xejn li hu etern f'dawn l-affarijiet li nistgħu nakkumulaw. Jgħid iktar Ġesu, jgħid fejn ma hemmx fejn il-ħallelin jinfdu u jisirqu. Mela qed jgħid, kultant il-preokkupazzjoni tagħna meta jkollna ħafna tkun kif se noqogħdu attenti il għaliex jista' jkun hemm min jisraqna, min jidħol u jieħu l-affarijiet tagħna. Ġesu jgħid jinfdu jisirqu, ma jista' anke serq minn taħt li jispiċċa dak li jkollok imbagħad jisparixxi. Isir preokkupazzjoni għal ħajja tiegħek. U naturalment Ġesu qed jgħid xejn m'aħna se nieħdu magħna. Metu jsejħilna l-ħajja ta' dejjem, m'aħniex se nġorru l-affarijiet li nkunu akkumulajnaw u nabbuhom magħna xejn. U nibnu kemm nibnu u jkollna kemm ikollna proprjetà u ġid, kollox se nħallu warajna. U għalhekk Ġesu jgħid imbagħad ġemmew għalikom teżori fis-sema. X'jiġifieri teżori fis-sema? Jiġifieri qed jgħid aħna għandna l-iktar naħsbu fil-ħajja u naħdmu għal dak li jibqa'. Għal dawk il-valuri sbieħ tal-ħajja li ma tixtrihomx imma li tant huma importanti l-imħabba, il-paċi, is-serenità, il-ħidma l-ġustizzja, l-għajnuna l-minu fil-bżonn. U qed jgħid Ġesu, hemm inkunu qed nagħmlu teżori fis-sema. Il għaliex meta aħna speċjalment ngħinu l-minu fil-bżonn, dawk huma t-teżori fis-sema. Niftakru x'kien qal fil-Evanġelu skont San Mattew f'kapitlu 25 meta kien qal fuq il-ġudizzju finali, kont bil-ġuħ u tmajtuni, kont bil-għaċċu sqejtuni, kont barrani l-qajtuni, kont teri li bissuni, kont marid ġejtu tarawni, kont fil-ħabs ġejtu ma' ġenbi. Meta qal dan Ġesu qed jgħid, dawn huma t-teżori fis-sema, il-ġid li nagħmlu mal-oħrajn. U għalhekk qed jgħid Ġesu l-aktar importanti fil-ħajja u
dak li se nieħdu magħna fil-ħajja ta' dejjem mhuwiex il-ġid li nakkumulawh, imma l-ġid li nagħmlu mal-oħrajn, li nagħmlu ma' dawk li huma fil-bżonn. Dak iva, dak se nsibuh imbagħad fil-ħajja ta' dejjem. Kemm hija importanti din il-kelma għalina li tgħid Ġesu għal kull wieħed u waħda minna li aħna ma ngħixux il-ħajja tagħna b'illużjoni illi dak li nistgħu nġibu ingezzwaw huwa l-iktar importanti. U għalhekk it-talba li nixtieq nagħmel għalina llum huwa mulej. Ejna biex aħna nużaw tajjeb il-ġid li għandna b'mod li qatt ma nitilfu il-ġid li jibqa' l dejjem. Nesqu talbet tagħna lill-Alla fiduċja kbira li jagħtina dak li huwa ta' ġid għalina kummulej mal-Knisja tiegħek jiena biex tkompli twassal l-Evanġelju tiegħek lill-ġnus kollha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej biex aħna dejjem nużaw tajjeb il-ġid li għandna, ngħinu minnu l dawk li huma fil-bżonn, ħalli jkollna tassew teżor fis-sema nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għatti mulej l-għajnuna tiegħek il-morda kollha, nitolbu għal-morda fl-isptarijiet, fi-djar tagħhom kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta, u nitolbu għal dawk li jagħtuhom is-servizz u l-għajnuna li jeħtieġu nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għall-istudenti li bħalissa qegħdin jagħmlu l-eżamijiet mulej jagħtihom l-għajnuna fl-eżamijiet tagħhom, fl-istudji tagħhom nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal paċi fid-dinja, għal paċi fil-pajjiżi fejn hemm il-konflitti u l-ġlied, tant nies li huma vittmi innoċenti tal-aggressjoni, tal-vjolenza, tal-gwerer, tal-mibeda, tad-disprezz lejn il-ħajja u d-dinjità tal-bniedem nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu biex aħna dejjem nożżu l-ħajja f'kull waqt tagħha, mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha sat-tmiem naturali tagħha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U nitolbu għal dawk li għaddew għal-ħajja ta' dejjem, speċjalment dawn l-aħħar jiem u li jilqahom fih danek għat il-faraġ il-familjari tagħhom nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna l-qattal li qed nagħmlulek illum u żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob il-Alla l-missier li jista' kollox. Jilqal mulejm lidejk is-sagrifiċċju għat-tifir u l-glorja ta' ismu għall-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. U Alla dawn id-doni li qegħdin offrulek int tagħmilhom għalina jekk kellu sakrament biex bihom tajjixna ġeddidna sew fir-ruħ u sew fil-ġisem. Amen nitolbuk li ruħna u ġisimna jkunu dejjem mejjuna bihom. Bi Kristu Sidna. Amen.
Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u hekk xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddu lek ħajr bi Kristu Sidna. Faqda ta' mħabba niftakru fil-mewt tiegħu. Fidi ħajja nistqarru l-qawmin tiegħu u b'tama sħiħa nistennew jiġi fil-glorja. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġil kollha nfaħruk u ntennulek bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-ola tas-smewwiet, imbirek min ġej f'isem il-mulej, osanna fil-oli tas-smewwiet. Qaddis tas-sewwint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam, tal id-dixxipli tiegħu qal, ħudu u kullu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħħa il-kalċi reġa' ratt il-ħajr, tal id-dixxipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jxxeret għalikom u għall-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet, għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mitxa kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. U ittaqa' fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Iljun, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton, mi għaddej tiegħek minn ma jisħoqli u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazza u Malla Marija ma' San Ġusepp, mal-Apostol qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja meli magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missi li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ew nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħala wlied tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrilna dobietna bħalma naħfru il-minuħati għalina. La taħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw lejn u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna, il-qawwa u l-glorja għal dejjem.
Mulli Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek għatija slim u l-għaqda li jintrid fiha. Inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-Mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi li xulxin. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf talla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma missiedna l-ikra tal-ħaruf. Mulej, ma jissoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt b'iskelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Is-sagramenti mqaddes tiegħek Mulej li bih aħna tqarbilna huwa sinjal tal-għaqda tal-fidili fik. Amen nitolbuk li jġib ta' bilħaq il-għaqda fil-Knisja tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Il-Mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru nixu fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-quddiesa tal-lum. It-talba ta' Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta, jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-quddies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta u iktbulna li d-donazzjoni tagħkom hija għal dan il-għan. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Ġesu jibda s-sinjali tiegħu f'kuntest ta' mħabba.
festa ta' tieġ, fis-sinjal li jagħmel li jibdel sitt ġarar mimlija sa' xfar bilma li ħafna, jibdel dan l-ilma f'imbit jagħtina sinjal li l-imħabba tiegħu hija kapaċi titrasforma il-momenti li żjed ikkumplikati u l-momenti li żjed diffiċli tal-ħajja tagħna. F'dan is-sinjal naraw wkoll messaġġ sabiħ u ta' gratitudni għal dak kollu li tagħmel il-hospice. Aħna qegħdin hawn illum għaliex għall-grazzja t'Alla Hospice Malta aċċettat din il-binja li hija patrimonju tal-Knisja f'Malta u trasformata xi ħaġa straordinarjament sabiħa u utli. Il-kura paljattiva waqt li tipprova taffi kemm hu possibbli it-toqol tal-uġieħ hija fuq kollox sinjal konkret ta' qrubija ta' viċinanza u solidarjetà maħutna li qed ibatu. Jiena mbierek dan il-post biex ikun dan għadba l-ġenna fej kull min jersa hawnhekk jħossu stmat, maħbub u jħossu trattat dinjità kbira. Tolbu f'dan ir-rożarju llum għal dawk li għandhom responsabilità li jaslu bej il-ħajja u l-mewt biex jaslu dejjem il-ħajja. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna smat talb tagħna ejna waqaf magħna glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti jomna għalik jisma' talb tagħna dak li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għafrinna d-dobietna ħarisna min-nar tal-infern u ġenera l-weħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru ta' tbatija meta sir Ġesu Kristu għamel orazzjoni fl-ort ta' Ġetsemani u ere l-araq tad-demm. Missienna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema jda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbierek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbierek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbierek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbierek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbierek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbierek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbierek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbierek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbierek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu.
Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberkinti fost in-nisa mpirek jifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Urina l-inti omna li kisma tal-btana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħanna. O Ġesu għafrinna d-dobietna ħarissa minna tal-infern u ġenerewih kollha u jien id-dawk li iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru tal-batija meta sija Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flagellawh. Missienna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li tritint kif fis-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u la ddaħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sema lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberkinti fost in-nisa mbirek jifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberkinti fost in-nisa mbirek jifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberkinti fost in-nisa mbirek jifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberkinti fost in-nisa mbirek jifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberkinti fost in-nisa mbirek jifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberkinti fost in-nisa mbirek jifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberkinti fost in-nisa mbirek jifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberkinti fost in-nisa mbirek jifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberkinti fost in-nisa mbirek jifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberkinti fost in-nisa mbirek jifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Urina l-inti omna li kisma tal-btana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħanna. O Ġesu għafrinna dobietna ħarissa minna tal-infern u ġenerewih kollha u jien id-dawk li iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru tal-batija meta sija Ġesu Kristu kien inkurunat bix-xewk. Mis-sena li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li tritint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u la ddaħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberkinti fost in-nisa mbirek jifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberkinti fost in-nisa mbirek jifrotta ġuftijek
Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simmarik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberkinti fossi nisan pirek jifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simmarik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberkinti fossi nisan pirek jifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simmarik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberkinti fossi nisan pirek jifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simmarik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberkinti fossi nisan pirek jifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simmarik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberkinti fossi nisan pirek jifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simmarik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberkinti fossi nisan pirek jifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simmarik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberkinti fossi nisan pirek jifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simmarik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberkinti fossi nisan pirek jifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Orina l-inti jomna li kisma talb tagħna, dak it-twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għafrinna dobietna ħarissa minna tal-infern u ġenerew kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-reba misteru ta' tbatija meta sina Ġesu Kristu kien mobi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Bis-sena li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi sa tnatek ikun li trid int kif fis-sema jda fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Simmarik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberkinti fossi nisan pirek jifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simmarik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberkinti fossi nisan pirek jifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simmarik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberkinti fossi nisan pirek jifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simmarik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberkinti fossi nisan pirek jifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simmarik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberkinti fossi nisan pirek jifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simmarik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberkinti fossi nisan pirek jifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simmarik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberkinti fossi nisan pirek jifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simmarik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberkinti fossi nisan pirek jifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simmarik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberkinti fossi nisan pirek jifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simmarik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibberkinti fossi nisan pirek jifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem
dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Orina li inti omna li kisma tal-btana, dak it-twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għafrinna dobietna ħarissa minna tal-infern u ġenerew kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru tal-Patija meta sien Ġesu Kristu kien misluf fuq is-salib u wara 3 sigħat tal-agonija miet. Missinna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien berkinti fossi nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien berkinti fossi nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien berkinti fossi nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien berkinti fossi nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien berkinti fossi nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien berkinti fossi nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien berkinti fossi nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien berkinti fossi nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien berkinti fossi nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien berkinti fossi nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Orina li inti omna li kisma tal-btana, dak it-twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għafrinna dobietna, ħarissa minna tal-infern u ġenerew kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik Sultana tal-ħniena ħajja ħlewa u tamatana slima lik. Lilek inajtu għaliex aħna t-turufnati u li teva. Lilek nitnidu aħna li nibku nolfu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejjem l-avukata tagħna, dawwalina dak najnin tiegħek tal-ħniena u urina wara dan at-turufnament il-Ġesu, frott imbirek terġuf tiegħek u ħanina u pija u ħelwa Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa mis-sina li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien berkinti fossi nisan birek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għattihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu ma fil-paċi. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena.
Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qattal btana. Kristu il-qattal btana. Missier eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinita qaddisa la wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħniena. Itlob għalina. Tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Muxebba. Itlob għalina. It-tama. Itlob għalina. Liżjed safja. Itlob għalina. Liżjed nadifa. Itlob għalina. Bla teba. Itlob għalina. Li tisħoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb. Itlob għalina. Tal-pariret tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħniena. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera ta' d-dussija. Itlob għalina. Pronta l-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Kien tal-midinbin. Itlob għalina. Parax tal-migranti. Itlob għalina. Parax tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla minn l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rożarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Aħfrilna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina għaddisom Alla. Biex ikun jistoqilna dak li wedna Kristu. Għatilinna għaddijatijek mulej Alla nitolbuk. L-ingawdu dejjem is-saħħa fir-ruħu l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa. Ungawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikil Arkanġlu tħollalina fit-taqbida kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Intlawa fost tajja tas-sema. Itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ ta' nifel ix-xitan u l-ispirti żiena l-oħra li jġerrew fid-dinja telfin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Giuseppe Simalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek il-ibnu fik Marija għedet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppe kummissila li wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Għalanna l-grazzja ħnina l-koraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe. Itlob għalina. San Sebastian Martri. Itlob għalina. Santo Rocco. Itlob għalina. San Paul Missirna. Itlob għalina. San Publiu. Itlob għalina. San George Preka. Itlob għalina. Beato Nazio Falzoni. Itlob għalina. Beata Addeodata Pisani. Itlob għalina. Intom għaddisin protetturi tana. Itolbu l-Alla għalina. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek
Ek nħossu fina blajeda dak li repetinna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu. Imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem. Imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu. Imbirek id-dem għażiż tiegħu. Imbirek Ġesu fis-Santismu Sakrament tal-Ortal. Imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu. Imbirka kbira Alla Marija Santissima. Imbirka l-imqazza Immakulata Kunċizzjoni tagħha. Imbirek jitluk dor jissaħa fis-sema. Imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uom. Imbirek San Giuseppe Ruskastismu tagħha. Imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.